impressionatni kem interessa ruha fil-ħajja tal-impjegati u fil-issues anka mhux relatati ma' xogħol, għadet ħafna interess. Jien naħseb huwa importanti għal kull minnu fl-industrija li jkollu dat tip ta' backing mill-politikanti biex meta jkollniex nistgħu nirreferu għandhom għaliha. Ara meta s-sibbibin miftuħin dejjem aħjar. Fil-fatt meta ġejt hawnhekk il-Metallform iktar ikkonfermajt l-importanza tal-ħidma fil-Parlament Ewropew. Fil-Parlament Ewropew jiena nixtieq nifoka b'mod partikolari fuq l-industrija biex naraw li l-industrija Maltija u anki dik Ewropea ikunu kompetittivi. Importanti wkoll li nifukaw fuq ir-riċerka għaliex naħseb dan il-mod biss nistgħu nilqgħu l-isfidi li għandna għall-ġejjieni. Fl-istess waqt, aspett vera importanti huwa l-aspett tal-enerġija. Nemmen f'politika fejn l-enerġija tkun aċċessibbli b'mod u bi prezz li jfilħu jħallsu sew il-familji u anki l-industrija għaliex li jkollna enerġija aċċessibbli u prezz li jfilħu jħallsu l-industrija se tgħinhom anki jkomplu jiżviluppaw il-qudiem. U jekk aħna nippromovu l-industrija, nkunu qegħdin ngħinu l-ekonomija ta' pajjiżna u niġġeneraw ukoll aktar impjiegi.